Ħanitkellmu dwar history. Tajjeb, parzjalment rridu nixtħu ħarsitna lura u naraw x'ġara 5 sekli ilu il-moviment li imbeda fl-Ewropa, prattikament fil-pajjiżi kollha Ewropej għal qajjem ġenerazzjoni ta' nies li kellhom il-kuraġġ li imorru f'Rasilajn jistudjaw l-iskrittura, nies li kienu nies eċċezzjonali fil-scholarship tagħhom, qegħdin naraw xi wħud minnhom illi ġiganti fil-fidi, letteralment. Nies li ħafna minnhom kienu jafu partit kbar mit-Testament Ġdid bil-Grieg bl-amment. Ġifieri tgħid nies li kienu mazzin fl-iskrittura. Infatti hemm xi prelati kattoliċi li jidrunani paragonati magħhom. Il-titlu tat-talk il-Riforma Protestanta kienet xiżma jew sejjen. X'inhi xiżma? Xiżma hija qasma jew firda bejn żewġ partiti kkawżata minn differenzi fl-opinjoni jew twemmin. Infatti l-istampa hemmhekk għandna pittura antika tal-xiżma li kienet ġrat fis-seklu 11 bejn il-Lvant u l-Punent. Qegħdin waħlu f'xulxin, jippuntaw subajhom lil xulxin, ma setgħux jiftehmu aktar bejniethom u allura minn 1000 sena ilu law din il-qasma. Il-Punent taħt il-Papa ta' Ruma, il-Lvant taħt il-Patriarka ta' Kostantinopli baqgħet sal-lum. Dik li aħna nsejħu l-xiżma l-kbira. Allura is-separazzjoni formali ta' Knisja f'żewġ knejjes jew tuħ ta' grupp għalih ħabba nuqqas serju ta' qbil. Filwaqt l-istejqien kelma forsi ma tantx nużawha ma tajb li nitgħallmuha bl-Ingliż revival. Tajjeb revival. Huwa meta Knisja terġa' tieħu l-ħajja tqum fuq tagħha tkun restawrita u timxi b'fedeltà u devozzjoni lejn Sida Kristu. F'ubbidjenza Biblika titgħallem iġġib ruħha b'dusija kif ta' bilħaq jixraq u ssir effettiva fid-dinja b'evanġeliżmu qawwi. Stejqien hija huwa l-att tal-Ispiritu Santu li jerġa' jonfoħ nifs ta' enerġija u ta' ħajja fil-Knisja tajjeb sabiex il-Knisja tagħmel xogħla u twettaq il-missjoni tagħha. Kemm fil-mixja tagħha fil-qdusija kif ukoll biex tirbaħ ukoll l-erwieħ tajjeb f'din id-dinja tagħna. Allura il-kritika maġġura illi llum ġurnata hija mirata lejna l-Evanġeliċi hija tnejn. Kif ikollok taħsarhom il-kritika, speċjalment min-naħa Kattolika lejna, tajjeb, tindunaw x'qed minnkom qegħdin infatti taqblu, jgħidulna intom twilidtu l-bieraħ, ħriġtu, mortu għalikom bħala protestanti, u t-tieni waħda intom maqsumin fil-biċċa. Ħafna denominazzjonijiet, daħħa smajna li 36,000 denominazzjoni. Il-mu veru xejn. Però vera hemm nuqqas ta' unità bejn il-protestanti, hemm ukoll nuqqas ta' unità bejn il-kattoliċi wkoll. Għalkemm taħt umbrella waħda tal-Vatikan, però spektrum sħiħ ta' fehmi teoloġiċi fost il-kattoliċi wkoll. Kif ilu ġej anke mill-qedem, minn id-Dominikani u l-Franġiskani u l-istorja ma qiegħda ġifieri qatt ma jista' naħseb jiena jinnega. Illum nikkonċentraw fuq l-ewwel kritika. Ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid fuq it-tieni kritika. Tajjeb, intom twilidtu l-bieraħ. Ħriġtu. Ma bqajtux fl-unità tal-Knisja meta nafu li l-libsa ta' Kristu kienet mingħajr ħjata u intom ċarrattuha. Dik hi x-xiżma. Tajna għalina. Hija valida din il-kritika jew le? U ma jħobbu jpenġu il-swa tal-Knisja li għandek il-Pietru u s-suċċessuri tiegħu tajjeb il-Knisja bdiet minn żmien Kristu l-Apostli tajjeb fis-sena 33 bawet ieħor. Imma mbagħad fis-sena 1517 dik hija d-data aċċettata tal-bidu tar-riforma
taraw li mit-zokk prinċipali tas-siġra ħarġet branka u jerġa' din il-branka mbagħad inqasmet f'diversi frija oħra, il-Luterani, il-Knisja Riformista, l-Anglikani, mbagħad hemm ir-Radikali wkoll li ma tkellimna xejn fuqhom. U allura dak huwa il-Protestantiżmu. Huwa tluq żvija mill-verità jgħidulna. Dik hija l-preżentazzjoni tagħhom, però rridu nifhmu li l-Knisja kienet diġà maqsuma. Qabel ma beda l-Protestantiżmu, l-Knisja kienet diġà maqsuma. Il-Knisja Kattolika antika, tajjeb, 1000 sena wara li bdiet b'wed ieħor inqasmet bejn l-Ewropa inqasmet li kienet Ewropa nisranija ħansejħula hekk, inqasmet f'żewġ ferat prinċipali, tajjeb. Il-Knisja Kattolika Rumana taħt il-treġija tal-Papa u l-Knisja Ortodossa taħt il-treġija tal-Patriarka ta' Kostantinopli u mbagħad ta' Mosca, eċċetera. Mela rridu nsaqsu u bis-serjetà u rridu nkunu konvinti mill-tweġiba tagħna. Tajjeb, ir-riforma kienet xiżma kapriċjuża jew neċessarja. Tajjeb, kienet xi ħaġa hekk ta' nies kaskin u arroganti u kburin bihom fushom jew kienet neċessarja. Kien żball patetiku jew żvilupp prezzjuż, pass lura jew quddiem. Saħħa jew barra. Tajjeb, meta iltqajna il-Mosta, tajjeb, x'kienet il-fema tagħhom li hija diżastru. Ir-riforma kienet diżastru għall-unità tal-Knisja. Tajjeb, però t-tweġiba tagħna hija li bir-riforma l-Vanġelu reġa' ġie skopert fis-safa tiegħu. Il-Vanġelu kien prattikament minsi, mitluf, tajjeb, difatti nasab jiena kull min attenda simpożju, indunajtu faċilment, għax għana ħadd għandu seba' fħalqu, laqas biss kellhom l-ubija li jindirizzaw il-tema tal-Vanġelu, ġustifikazzjoni bil-fidi biss b'mod dirett. Għadu jdur mal-lewża, għadu jgħidu affarijiet oħra li jintaqhom ħlewħ f'ħafna ħsibijiet ħanidu l-hemm sbieħ, tajjeb, u sa ċertu punt naqblu ma dak li qalu, però il-Vanġelu ma ġiex trattat. U naħseb jien hemmhekk allura hija konferma illi il-Vanġelu huma ma jprezzawx u ma jpritkawx kif għandu jkun. Tajjeb? U t-tieni tweġiba tagħna hija illi le ma kienx xiżma kapriċjuża, il-firda saret minħabba l-istinazzjoni ta' Ruma. Ġek huma li jgħidulna illi intom infrittu u għandna ngħidu ma x'kienet l-atmosfera dakinhar. Ruma kienet stinata, Ruma kienet mwebsa mhux biss fil-ħażen, imma wkoll fl-arroganza reliġjuża tagħha. Ħansaqsu mistoqsija oħra, ir-riforma kienet apostasija mill-verità? Ir-riformisti li rajna l-pittura tagħhom fil-bidu. Dbedu mill-verità jew irritornaw għall-eruq għal-pedamenti tal-Kristjaneżmu li hija l-Iskrittura mqazza. Tajjeb, dak huwa l-wirt il ħallewna il-profeti u l-apostli. Tajjeb, u għallulna kemm il-darba biex aħna niftakru dak li huma ħallewna bil-miktub. Skripta magħna, dak li Alla kiteb bil-miktub, dak huwa li iħol jorbot, dak huwa li jorbtilna il-kuxjenza tagħna. U allura t-tweġiba tagħna hija l-Evanġeliċi ħadnu bħala verità primarja tagħhom sola skriptura et skriptura tota, mhux biss ħanimxu bl-iskrittura biss, imma bl-iskrittura kollha kemm hi. Dinja, dan huwa propjament li għallem Ġesu Kristu. Meta saqsewh fuq kwistjonijiet ta' divorzju u mistoqsijiet oħra, Ġesu kemm il-darba u għallhom x'taqraw fil-liġi, x'qalilkom Musa. Fi kliem ieħor il-Bibbja tagħkom x'taqraw. Seta' rispondihom hu bl-awtorità tiegħu nnifsu għax huwa divin, però rrid jgħallimna kull darba li dak li hemm miktub. U miktub. U allura il-Knisja Bikrija hekk kienet infatti il-għaliex Papa u konċilji kienu għadhom non-esistenti, il-Knisja għaddit mingħajrhom għal sekli ta' snin. Sekli ta' snin. Mistoqsija oħra.
kien hemm raġuni valida u soda biżżejjed biex il-Protestanti jinfirdu formalment mit-tqija. Li wasal dak il-jum meta il-Protestanti irrealizzaw illi se jkollhom jinqataw mill-kultura kattolika ta' żmienhom. Idealment, mara qatt m'għandha tissapara minn żewġha, mhux vera. Iżda mara maħqura, msawta u abbużata minn żewġha għandha l-jed u anke d-dmir illi tissepara minnu. Forsi tiftakru x'tip ta' knisja korrotta kienet dakinhar. U mhux biss fil-ġenerazzjoni ta' Luteru, dik kienet sempliċement intlaħaq l-estrem, tajjeb, kien hemm ukoll ħafna żminijiet koroħ fi żmien il-kaptività Babilonjana tal-Papat, għal sekli twal, il-Knisja kienet ħajdu hekk erqet fossa ta' ħmieġ. Il-Knisja kienet il-mexxejja tagħha ħajdu hekk kienu qegħdin jaħqru lin-nies spiritwalment. Jaqqaxruhom, jisolħuhom, jisirquhom, anke flushom, bl-iskuża biex jaħsbu ruhom wara mewthom. Dik kienet is-sitwazzjoni. Allura, mistoqsija oħra, ir-riformisti għaġlu wisq u sseparaw billi ma ħasbuha sew? Għaġlu kienu għajdu hekk, tant spontanji? Oriġinarjament ir-riformisti oriġinali ma kellhomx f'moħħhom li jisseparaw. Meta Martin Luteru waħħal it-teżijiet u ried li din niddibattuha, tajjeb aqqas biss għaddiru mill-kuruturu ta' moħħu għax xi twassal. Ried li sempliċement inadda fl-abbużi. U sħabu wkoll. Riedu li jnatfu l-abbużi. Daqshekk biss. Daqshekk biss. Luteru kiteb kemm il-darba lill-Papa meta kien għadu patri u għallu naf li l-Knisja hija maħmuġa, però nemmen fik li inti kapaċi tnaddafa. Li jitteb il-jum 10. Però ma wasalx. Luteru sħabu rridu biss isewu l-mkisser, jirranġaw l-abbużi, isaffu d-dottrina. Infatti Erasmu, skolar kattoliku kbir ta' dakinhar, tajjeb li kien ippubblika il-Testament il-ġdid bil-Grieg, tajjeb għamel favur kbir lill-Knisja. Erasmu għall-ewwel kien ħabib ma' Luteru u kien jiffavorixxih. Raħ bħala iva profeta mibgħut minn Alla biex ingħadda fil-Knisja. Plus Luteru kellu ħabib tiegħu Melanchthon u oħrajn miegħu li damu ħafna jinnegozjaw ma' Ruma. Ma kienx xi ħaġa millu mal-għada. Damu jippruvaw ilaqqgħu konċilju u jiftehmu. Jappellaw Ruma, laqqa konċilju, ikun hemm il-Kattoliċi, ikun hemm aħna u naraw kif ħanaslu għal ftehim bejnietna. Ruma baqgħet intransiġenti, arroganti u ma għamlet xejn minn dan li f'skomunikatu saħtet ir-riformisti fil-Konċilju ta' Trento. Tajjeb, fatti għek għedin naraw stampa ta' Luteru. Luteru kien zaqqu fommu u kelma kien jgħajda, ma kienx joqgħod jaħseb kif ħajgħajda, però il-ħabib tiegħu li qed iħares faċċata tiegħu Philip Melanchthon kien ħelu, kellu karattru fabbli, ġentili, kien kapaċi jersa ma' prelati kattoliċi, ikellimhom, jipprova, jipperswadihom, ejjew nirranġaw, issa ċans. U bħalu għamel Wolfgang Capito u oħrajn li ma tantx nisimgħu dwarhom li pruvaw illi jirranġaw. Il-reformisti allura kienu estremisti, qabdu u għafġuha mill-ewwel. F'Erasmu u Luteru naraw eventwalment żewġ stili ta' riforma. Kif tirranġa l-affarijiet? Minn ġewwa jew minn barra. Anke sal-lum il-ġurnata niltaqgħu xi nies jgħidulna jiena Kristjan nemmen il-Vanġelu però ħanibqa' fil-Knisja Kattolika biex nirranġa minn ġewwa. Jirraġunaw hekk. Tajjeb? Dak huwa l-istil ta' Erasmu. Erasmu baqa' patri Kattoliku sa mewtu. Avolja xeba jikteb kodba illi bihom masħar
u kritika u għajjar il-Knisja mill-Papa l-isfel. Il-praise of folly u s-semmix. Pero baqa fil-Knisja. Rrit jirreforma minn ġewwa. Mela, l-azzjoni tiegħu kienet l-azzjoni ta' l-apazzar, jirranġa, affarijiet żgħar minn ġewwa biex forsi bil-mod il-mod jasal affarijiet oħra. Tajjeb, Luteru kien stil differenti, stil radikali, mill-eruq rrit jitratta mal-eruq. Għalhekk għandna dawn it-tnejn. Luteru u Erasmu għall-ewwel ħbieb, però imbagħad saru prattikament edewwa. Erasmu jikteb kontra Luteru u Luteru imbagħad iwieġeb ukoll lil Erasmu. Ma setgħux baqgħu fil-Kattoliċeżmu rranġaw sitwazzjoni minn ġewwa. Dina again, tentattivi tipo Erasmu kienu ilhom isiru. Savonarola, tajjeb, il-Patru Dominikan, kedda naraw l-istampa tiegħu illi kritika il-moralità fjakka, l-abbużi fil-Knisja. Tajjeb, però wasal x'imkien? Kienu ilhom isiru dawn il-tip u qatt ma waslu għal xi ħaġa sostanzjali u permanenti. Rajt tirranġa l-morali bħalma għamel Savonarola illi jinkoraġġixxi n-nies biex jirranġaw il-morali, jirranġaw ħajjithom, ma kienx biżżejjed. Qatt ma kien biżżejjed għaliex il-morali inixxu mid-dottrina. Ma tistax dak li jkun tipperswadih biex jirranġa ħajtu meta twemmin tiegħu huwa żgangat, huwa mhuwiex skont l-Iskrittura. Okay. Mela. Tajjeb. Anke kien hemm nies qabel Luteru, naseb ġieli smajna bihom issa wkoll li pruva anke Jan Hus, pereżempju, wieħed minnhom li baqa' assis. Da. Però kien assis ħajwek li kellu ħafna xi kritika. Tajjeb, il-Knisja baqgħet sakemm ħarqitu ħaj. Wycliffe, all right, ma baqax assoċjat mal-Knisja Kattolika, però x'kien il-grazzi li tagħh tal-li qaleb il-Bibbja għall-Ingliż 200 sena qabel Luteru, wara ftit snin li kien ilu midfun għalaw għadmu l-qabar u ħarquh. U l-irmit tiegħu xerduh fuq xmara. Ġerom ta' Praga u nies oħra soffrew l-istess ħaġa. L-Knisja kienet autokratika u tirannika. U allura riformi oħra tipo Luteru, palma għamel Wycliffe, soffrew korriment. Ġew aborti għaliex il-Knisja kienet ħarxa wisq. Kienet letteralment is-siglek tafek. Ma biex ma is-siglek tafek. Wala ġew abortiti minħabba persekuzzjoni ħarxa kontrihom. Allora qegħdin naraw Jan Hus qiegħed quddiem il-Konċilju ta' Kostanza qiegħed jiddefendi l-dottrina tiegħu li kienet dottrina biblika prattikament, però ma wasal imkien appuntu għax il-Knisja mhux biss qalqitlu f'ommu ma temmitlu ħajtu wkoll. Kull tip ta' firda hija ħażina fl-aħħar mill-aħħar. Għax id kritika li jinkolli għajdurna, infrittu mill-Knisja, ma kull tip ta' firda hija ħażina? Le, ovvjament. ċerti firdiet huma neċessarju għandna preċedent bibliku qawwi ħafna. Ġesu innifsu eventwalment firet in-nies minn Iżrael apostat. Vera? Ġesu li kien imur is-sinagoga, kien imur fit-tempju, kien attiv fil-ħajja reliġjuża ludija, eventwalment bassar jien se nibni l-Knisja tiegħu. Xi tfisser Knisja nies imsejħin il-barra. Nies u fatti l-apostoli l-Knisja bikrija eventwalment infirdu mill-Ġudajiżmu li warra bil-Kristu. Hija ovvjament firda, però hija firda tajba. Firda leġittima illi kien hemm posta. U allura ir-riformisti nistgħu ngħidu li għamlu pass simili.
għamlu passi. Il-firda fi żmien ir-riforma kienet għal kollox differenti mix-xizma l-kbira tal-1054. Li seħħet minħabba pika, sospetti, ejra, intriċċi politiċi, jekk taqra s-sotej, dan għalfejn firdu. Għalfejn firdu. L-iskuża kienet għax il-punent żied klawsola il-filjokwe fil-kredu illi pratikament ma kienx ta' differenza. Però mhux dik kienet ir-raġuni. Il-raġuni kienet l-ambizzjoni ta' dawn il-prelati il-kbar, papiet u patriarki illi rridu s-supremazija huma. Ma kienux jaħmlu xulxin, rridu jitfu li xulxin, din kienet ix-xizma ma kellix għalfejn issir. Ma kienx għalfejn illi ssir. Saret minħabba nies gburin, arroganti, illi ma kienux jaħmlu xulxin fil-tmexxija. U emnuha jew ma tridux kien il-Papa Ljun disa, ma kan l-istampa tiegħu illi kkawża din il-xizma l-kbira tal-1054 inkredibilment kien Papa Ljun disa. U allura dan huwa każ fenomenali the pot calling the kettle black. Qed tajjarna li aħna xizmatiċi meta inti nnifsek 500 sena qabel ir-riforma ikkawżajt xizma fil-Knisja. Għax kien il-Papa Ljun disa illi bagħat żewġ legati tiegħu lejn Kostantinopli bil-bulla ta' skomunika u poġġija fuq l-artar tal-Ħagja Sofija ġo Kostantinopli. U minn dakinhar quddiem il-firda jew is-suspetti saru firda u xizma dikjarata. Il-Papa Ljun disa. Allora, in quanto riformisti, l-istorja hija totalment differenti. La darba sejsu l-argument tagħhom fuq il-Bibja u qalu għandna argumenti li qegħdin noħduhom mill-Iskrittura u jeħtieġ illi tisimgħuna. U allura kellhom ikunu mismuwa u rispettati. Min da ma ġara xejn. Bis-Sinazzjoni Ruma baqgħet tinsisti li biss għandha li qed tiddetta tiftakru x-xenarju tal-Luteru quddiem id-dieta ta' Worms. Tajjeb? Il-prelati kattoliċi jisħu ma rridux nargumentaw miegħek, ma rridux niddiskutu, sempliċement revoko. Għajt li daw l-kodba huma tiegħek u lest illi jinħarqu kollha kemm huma. U terġa' lura u s-sikka tħallek. Meta Luteru kellu 1000 raġun. Il-Knisja kienet knisja ta' dittaturi illi ma kienux lesti illi jisimgħu mir-raġuni. U allura l-firda mhux biss kienet neċessarja iżda eventwalment kienet sforzata. Kienu sfurzati illi joħorġu mill-Komunjoni Kattolika Rumana. Aktar tkeċċew mill-merra viżibbli milli ħarġu huma. Ruma ġabet ruħha b'arroganza. Hemmhekk għandna s-sampa tal-bolla, il-famuża bolla illi Ljun skużawni bat lil-Luteru biex jiskomunika ikeċċieħ, jarmieħ il-barra mill-Knisja bħala fera mejta fit-tielja. it-tweġiba ta' Luteru allura meta ra li m'hemmx tama ma' nies li qegħdin isoltu widnejhom u jaħrqu għajnihom kienet illi jaħraq l-istess bolla pubblikament u fejn qabel kellu rispett lill-Papa. U kien għadu jemmen li huwa l-kap tal-Knisja u għandu jaħdem taħtu. Minn dakinhar Luteru beda jsejjaħlu l-Antikrist. U nifhmu l-għala, għamek qed jaħraq il-bolla pubblikament, jiġifieri la tridu hekk, allura m'hemmx għażla. Il-differenzi infatti ma kienux fuq punti minuri jew sekondari għalfejn saret il-firda, ma kienux fuq indulġenzi, ma kienux fuq żwieġ għal-qassisin, relikwi, purċissjonijiet, pellegrinaġġ, għakom ma żbalji u żbalji li Pero x'kien qed jiġri bħalma qal Ġesu lill-mexxejja reliġjużi ta' żmienu. Isimgħu jorbtu tabijiet biżanti jew tqalu diffiċli biex jinġarru u jpoġġuhom fuq spallejn il-bnedmin, imma huma nfushom ma jridux jaħarquhom imqar b'seba' wieħed tagħhom
Qegħdin 10 nies jisqulħuhom mill-ftit flus li kellhom tajjeb biex minn għalihom jixtru l-ġenna, jixtru s-salvazzjoni bl-indulġenzi, però ma kienx dik biss ir-raġuni ta' kieku kien hekk fuq affarijiet li anke l-kattoliċi nfushom kienu jafu li huwa abbuż. Kieku kien hekk il-protestanti kienu kollhom tort il-ħaġa. Però l-istorja hija aktar u aktar komplikata minn hekk. Il-kwistjoni fundamentali kienet tolqot il-Vanġelu direttament. Ma kienx ħaġa periferali tat-truf, imma kienet tolqot il-qalba tal-ħajja tal-Knisja. Kif insiru sewwa Majja? Kif? Jekk intom titkellmu ma' kattoliċi għadhom sal-lum li jagħtuk tweġiba totalment differenti. U juruk mill-ewwel m'għandhomx idea ta' Vanġelu. U għalihom kif ħassalva bil-moralità, bil-ħajja tajba, tobdi l-mandamenti, ma tagħmilx dan il-ħadd ieħor, tat-tip ta' tweġibiet, kollha juruk illi l-komunità tagħhom ma tgħallimx il-Vanġelu. U hemm mistoqsija aktar importanti minn hekk, kif se mmur il-ġenna? Il-Knisja hija tikkonsisti minn dawk in-nies li jafu kif u għaliex ħajmorru l-ġenna, bil-merti ta' Kristu għadu. Ġustifikazzjoni bil-fidi biss, dikjarati ġusti bil-merti tas-salib. Għalhekk Ġesu lill-istess mexxejja żgwidati ta' żmienu, naħseb li tapplika wkoll għal mexxejja kattoliċi ta' salta tismewwiet f'wiċċ il-bnedmin għax intom infuskom ma titlux u lanqas tippermettu il-dawk deħlin milli jitlu. Il-dawk li għandhom b'video toħdu ilhom, taħarqu ilhom, tiskomunikawhom. Din hija s-sitwazzjoni. La kwistjoni ta' salvazzjoni bil-grazzja biss fi żmien Luteru kienet salvazzjoni bis-sagramenti hekk għadha tal-lum, salvazzjoni b'Marija, bil-Purgatorju, bis-saħħa tas-saċerdot, blokki tajba tiegħek. Araw differenza enormi, differenza astronomika. It-twelit mill-ġdid kif bil-magħmudija. Tarbija għammida kemm jista' jkun malajr, ħalli jaħafrilha d-dub oriġinali, meta ta' bilħaq it-twelit mill-ġdid iseħħ bil-ħidma sovrana tal-Ispiritu Santu. Nies li iva għadhom sal-lum ħafna drabi akkaniti u enerġetiċi fil-ħidma tagħhom u jagħmlu minn kollox. Ġesu l-istess ħaġa qal lill-mexxej ta' żmienu. Tivvjaġġaw fuq il-baħar u l-art biex tagħmlu prożelita u tirbu xi ħadd magħhom u meta jsir tagħmluh bil-infern id-doppju tagħkom. Kliem li huwa totalment relevanti għas-sitwazzjoni tagħna mhux vera. Dakinhar ukoll il-Knisja l-libertà Kristjana kienet mitlufa. Nies imjassrin għas-saċerdoti tagħhom. Imjassrin rar ivvintat biex is-saċerdoti jkollhom monopolju fuq in-nies. Knisja mjassra għal saċerdozju bla ebda raġuni biblika. Fejn fit-Testament il-Ġdid hemm indikazzjoni li Ġesu ħalla mexxejja tal-Knisja bħala saċerdoti biex jagħmlu sakrifiċċju għal mafrad nubiet, biex jaħfru d-nubiet, ebda traċċa. Mbagħad għandek maġisteru li jiftaħar b'suċċessjoni apostolika mentri kien nieqes jew priv mill-verità apostolika. Dik hija l-ironija. Ir-riformisti baqgħu jarfu kontinwità mal-Knisja viżibbli. Ir-riformisti li għamlu warbu dak li kien ħażin. Infatti dak li kien tajjeb baqgħu iżommuh. Żammew fis-sod il-kredijiet ekumeniċi kollha bla mittiefsa. Il-kredi li l-Knisja żviluppat u għandmet fl-ewwel 500-600 sena tagħha dawk il-kredijiet emnuhom ir-riformisti nemnuhom aħna. Ma jistgħux jgħidu li aħna tlaqna mill-Knisja. Erġena morna lura l-eru iva. Erġena morna għal-fidi oriġinali iva. U allura din hija prova biżżejjed li nħadnu t-twemmin nisrani antik.
Il-reformisti kellhom il-ment qawwi u raġonevoli kontra regressjonijiet storiċi fid-dottrina, dak l-iżviluppi ta' purgatorju, ta' saċerdotalizmu, ta' indulġenzi, ta' ċelibat u l-bqija. Xi ħaġa li Ġesu anke kritika fi żmienu. Meta l-Fariżej qallhom intom għalxejn iqumuni billi jgħalmu bħala dottrini kmandamenti tal-bnedmin. U għadhom sallum il-ġurnata urini fejn fjena nitlob qudiem statwi, nemmen li ħobs inbidel fil-ġisem ta' Kristu. Ma jistgħux jiddefendu dal-affarijiet. Anke Pawlu Apostolu meta ddefenda lil nnifsu, x'qal? Quddiem il-qorti bil-Fariżej preżenti. Ma dan ammettilek li skont it-triq li huma jsejħula sedda. Għax faċli tajjar, u x'ver ħadd ieħor. Faċli tajjar. Hekk jiena nqim l-Alla ta' missirijietna billi nemmen ħwejjeġ kollha Pawlu titkellem qed nemmen ħwejjeġ kollha skont il-liġi u l-ħwejjeġ miktuba l-profeti. Dan huwa l-istent tagħna. Dan huwa l-istent tar-riformisti. Dak li huwa Bibliku aħna nemnuh. U allura il-kritika tagħhom ma tantx hija valida. L-amministrazzjoni ta' dakinhar tmexxija ċertament ma kinux bibliċi. Noħolqod il-ġerarkija tajjeb ta' papa, kardinali, arċisfijiet, isfijiet u l-bqija tajjeb ħafna drabi oħra kienu tollerati. Però fuq kollox il-kritika hija din. Kritika ta' parti tagħna. Il-preminenza u l-awtorità assoluta tal-Bibja mqazza kienu imwarba. Kienu imwarba. U l-għajta dakinhar kienet ad fontes. Morru lura frasilajn u nixorbu l-ilma safi tal-kelma. Frattant hemmhekk għandna stampa tal-prattika kontinwata tal-Knisja anke sal-bidu tas-seklu 20 tajjeb li nisimgħu bil-Knisja Kattolika taħraq kopji tal-Bibli. Taħraq kopji tal-Bibli meta anke f'Malta fi żmien Gonzi waslu l-Bibli mit-Trinitarian Bible Society baqgħu fid-dwana sakemm immuffaw kollha u kellhom jarmuha. Ma ħarġux mid-dwana għax l-isqof żammhom milli joħorġu. Din hija s-sitwazzjoni l-aħwar. Illi Wycliffe jitroduċi l-iskrittura mqazza għall-Ingliż tajjeb ipattu ilu billi jikkalpestawlu għadmu wara mewtu. Wycliffe billi qabduh, arrestawh u ħarquh ħaj. Tal jagħmel l-istess ħaġa. U l-istess ħaġa kien jiġilhom l-oħrajn, Luteru, wieħed minnhom kieku maħbewx ġol kastell ta' Warburg wara li der quddiem l-Imperatur, ċertament kienu jsibu tafu wkoll. L-ikbar pjaċir li riformisti jagħmlu kienu reġgħu taw il-Bibja lill-Knisja. Dik weħida hija raġuni biżżejjed ir-rwol importanti ta' dawn nies għax għarfu l-patrimonju u d-depożitu tal-Knisja kollha Alla kiteb l-iskrittura mqazza għal niesu kollha. U dik allura li għandha toss u x-xandar. Hija pożizzjoni prekarja di meta l-Bibja hija tqassama u tagħtiha lil kulħadd biex jaqra vera u le. Hija pożizzjoni daqsxejn perikoluża. Għaliex wieħed jista' faċilment jabbuża, però hija pożizzjoni korretta. Eżempju faċli nistgħu ngħidu li ma tistax iċċaħħad il-ħobs lin-nies avolja taf li xi wħud seħħ xinu bih għax ħajjieklu, jibqgħu jieklu, jew inkella jirfsuh ta' tsaqajhom għax ma jipprezzawx. Il-poplu trid titimgħu. Avolja taf li hemm min se jabbuża. Tajjeb anke l-gvern tagħna għandu s-servizzi soċjali, avolja l-istess gvern jaf li hemm jabbuża mis-servizzi soċjali. Hija pożizzjoni tagħna. L-iskrittura hija għall-poplu kollu tagħna, hija d-dinja kollha fl-aħħar mill-aħħar. Kif bliema awtorità tiċħadha min-nies. Ċertament tiġi interpretata tajba, tajjeb,
Alla jridna li l-iskrittura nifmuha fiħdan il-komunità tal-fidi, ma dik ħaġa oħra. Tajb ħana nagħmlu evalwazzjoni tal-Knisja Kattolika Rumana preżenti issa li għadda 500 sena. Tagħmel xi ħaġa l-Knisja Kattolika mir-riforma, tagħmel xi ħaġa. Ok, moralment, ġifieri fil-mixja bħala fil-ġiba tagħhom, m'għadix salvaġġew kifra. Inkwiżizzjoni spiċċat. Meta ġie Napoleon abolija minn Malta, waqqafha. Napoleon da. 200 sena ilu biss. M'għadix pornokrazija, ġifieri li kellha gvern ta' nies maħmuġa u immorali. Xi ħadd minnkom offri li ktieb oħxon l-istorja tal-papiet mill-bidu sal-preżent. Għalt li taqraħ għalt li xira dejjaqni, bdejtu u letteralment dejjaqni. Pornokrazija, letteralment. M'għadix però hekk. Miżmien Papa Pawlu III, meta Luteru kien għadu ħaj, il-papiet bdew jirranġaw, bdew jirrealizzaw l-isma, ma jistax inkomplu b'din il-vija ta' abbuż. M'għadix apertament tirannika, tajjeb, lesta li tisma', lesta li tiddiskuti, nasib jista' sejra fuq l-estrem ieħor, u laqas ta' skandlu u fossa ta' korruzzjoni bħalma kienet fil-Medjuevu. U da grazzi għar-riforma. Grazzi għar-riforma, ġifieri l-Knisja arranġat minħabba r-riforma. Għax letteralment ir-riforma ġelita tisħi. U l-Knisja Kattolika llum tittraduċi l-Bibbja tagħha il għaliex diġà kull fejn tidħol il-Bibbja f'xi lingwa differenti jagħmluha normalment il-Protestanti, mbagħad il-Knisja Kattolika tgħid m'għandix għażla allura nittraduċiha jien ukoll. Dejjem ġara. Frattant il-Knisja Kattolika applikat kosmetika esterna, nafu li warbet il-Latin, tajjeb, funzjoni tal-Knisja nbidlu xi ftit, daħlet bosta drawiet biex tadatta ruħha mal-kultura, iżda d-dottrina fatalment żbaljata għadhom hemm kollha kemm huma difiżi u malma. U magħhom żidu oħrajn. Mhux biss dak li qal Trento illi saħet lill-Evanġeliċi ripetutament. Mhux biss Konċilju Vatikan wieħed u t-tieni qalu kull ma qal Trento aħna nżommuh u naqblu miegħu, imma żiedu baqgħu jarqu s-sitwazzjoni billi żiedu dommi oħrajn. Id-dommi tal-Immakolata Konċizzjoni, id-domma wkoll tal-infallibilità tal-Papa. Mhux biss ma rrealizzawx il ma tistax tivvinta tagħlim barra l-Iskrittura, żiedu miegħu. Minn 500 sena raw. U s-salvazzjoni ovvjament għadha taħlita ta' fidi, mertu u sakramentalizmu. Speċjalment il-Mamdija u t-qarbin. Ma nidmitx allura mill-immoralità spiritwali tagħha. L-immoralità spiritwali li m'għandix il-safam tal-Vanġelu. Il-Knisja Kattolika allura hija Knisja vera. Għax huma jgħiduna ħriġtu mill-Knisja vera. Hija Knisja vera ta' min isaqsija di. Hekk tiftaħari u hekk tisħaq. U tajt li Knisja ġenwina u l-oħrajn huma komunitajiet ekklezjali sejħilhom aħna aħwa mifruda. Hekk tisħaq u tiftaħar mentri fil-fatt hija żvijat u jeħtieġ tindem. Uffiċjalment tgħallem Vanġelu ieħor apparti sal-dommi bla preċedent apostoliku. Mingħajr Vanġelu apostoliku m'hemmx vitalità. Ok, Knisja Kattolika tibni ħafna sptarijiet, għandha ħafna skejjel, għandha ħafna istituzzjoni tal-karità, orfanatrofi, kollu tajjeb. Dak ix-xogħol l-aħwa jistgħu jagħmluh entitajiet filantropiċi oħra li anke jistgħu jkunu atej u jagħmluh. Il-missjoni tal-Knisja hija li tgħallem il-Vanġelu u tirbaħ l-irwieħ. Allura din hija propjament l-istampa mhux dik li rana fil-bidu, għandek it-zokk oħxon oħra niġar. Il-Kattoliċeżmu antik, bħalma qal Apostlu Pawlu u sħabu
kellhom jitlu ereżiji dannabbli u jiġu għalli ma folots illi ħajdwek ħawdu l-borma, żiedu qalbu it-tagħlim tal-iskrittura sakemm finalment żviluppa l-Kattoliċiżmu Ruman, però kien żvilupp żvijat. Li ġara fir-riforma il-riformisti pruvaw jerġgħu jmorru lura lejn il-Vanġelu oriġinali. Din l-istampa li rajna fil-bidu x'vera. X'istampi din? Għajdu li intom. X'qed tara? Vapur inkaljat. Vapur. Vapur jew insomma dajsa kbira. Tajjeb, qiegħed jaqdi l-funzjoni ta' vapur però? Ok, qiegħed tant qrib il-baħar. Tant qrib il-baħar. Però mhuwiex qiegħed jaqdi il-sejħa tiegħu ta' vapur. Huwa mkisser, huwa maħmuġ, huwa bitwi mkissrin. Ma nix għadin ngħidu li r-riforma għamlet il-vapur hekk. Daw kienu nies li prattikament il-parti kbira minnhom ir-riformisti, Luteru, Calvino, kienu jew assassin jew patrijiet. Però l-ħaġa hu li f'dik il-ġenerazzjoni waħda tant ħabbew l-iskrittura u tant femuha illi iva bdew morru lura. Bdew morru lura. Tawna sisien tajbin fuq xiex nibnu. Ma għamlux kollox tajjeb, ma għalmux kollox tajjeb, fuq xi punti wkoll ma kienux jaqblu bejniethom. Is-sitwazzjoni fil-Knisja Kattolika llum. Tajjeb insaqsu, ebda Kattoliku ma jsalva. Biljun Kattoliku għaw fid-dinja llum il-ġurnata. Biljun, immaġinaw. Tiġi betani jalla ħares. Bħal kull persuna oħra Kattoliku jista' jsalva jekk ġenwinament jagħmel l-Evanġelju. Jekk Kattoliku, Hindu, Protestant, ġifieri xi ħadd imrobbi ġo familja evanġelika, kull bniedem biex jisalva jeħtieġ jagħmel l-Evanġelju. U aħna nafu l ġurnata li f'din l-atmosfera li għandek diversi movimenti fil-Knisja Kattolika. U hemm min huwa konoxxenti tal-Iskrittura. U jekk jagħmlu l-Vanġelu, dan isalvaw. Però ċertament mhux il-Vanġelu li huwa mgħallef fil-katekiżmu tagħhom. Dik it-taħlita ta' mertu uman, ta' fidi fi Kristu, ta' sakramenti. Dak mhux il-Vanġelu Apostoliku. Żewġ saħtiet, repetuti. Mill-ftit saħtiet li hemm fit-Testament il-Ġdid. Fa Pawl jgħid jekk jiġi anġlu mis-sema. Biex għandilkom Vanġelu minn dan li xandartilkom jien ħajkom miswud. Daqshekk hija serja ħaġa. Allura, Kattoliku jista' jsalva minkejja dak li tgħallem il-Knisja tiegħu. Tajjeb nafu li hemm Kattoliċi liberali, Kattoliċi tradizzjonalisti, hemm firxa sieħa ta' Kattoliċi. Allura iva, hemm tama għal kull ħadd jekk wieħed jagħmel Vanġelu. X'ekumenizmu huwa biblikament aċċettabbli mal-Knisja Kattolika Rumana? Kif nistgħu nitħaltu magħhom, nittrattaw magħhom, nistgħu naħdulhom bidejhom nsejħulhom aħwa fi Kristu? Tajjeb, huwa plawżibbli dan, huwa profitabbli. Nersqu jew nżommu distak. Se noġbu lill-Alla jew l-bnedmin. Pawlu fil-littra lill-Galatin jgħid għax issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tal-bnedmin kien għadu kif pronunzja dik is-saħħa doppja fuq min ma jippritkax il-Vanġelu li pritka hu. Qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tal-bnedmin jew talla. Għax taħsbu kieku nagħmluha magħhom, segwuha magħha u da kemm ikunu aktar effettivi kieku. Kemm nirbħu aktar nies, kemm jiġu aktar nies magħna. Il-pożizzjoni tagħna hija proprja tal-Apostol Pawl.
jew qed nipprova noġob il-bnedmin. Jekk għad nipprova noġob lill-bnedmin ma kontx inkun il-sir jew għaddej ta' Kristu. Trid tażel. Jew l-approvazzjoni ta' Kristu inkella l-approvazzjoni tad-dinja. Biex inwieġbu kważi l-istess mistoqsija l-aħjar flok nindovinaw jew nippruvaw nispekulaw ħanistaqsu kif u x'għamlu l-apostli? X'għamlu? Stmaw lill-Lut bħala msieħba tagħhom. Tajjeb l-apostli fushom kienu Lut imma li jemmnu li Ġesu għal-Messija, salvati bil-grazzja tagħna. Stmaw lill-Lut bħala msieħba jew bħala nies mitlufa. Jekk taraw l-atti tal-apostli taraw kemm batew mill-Lut. Kull darba jmorru jipritkawnu fis-sinagoga tagħhom u jgħidulhom li l-wedi jalla tal-missirietom twettqu f'Ġesu. Tajjeb? U jinqala kull darba il-konflitt. Meta Pawlu der quddiem l-apostli f'Ġerusalem biex iddiskuti kwistjoni li kellha x'taqsam direttament mal-Vanġelu, għal fl-ittra Galatin minħabba l-aħwa folos li ddaħlu baxx li ddefsu minn taħt. Ħalli jispjunaw il-libertà tagħna li għandna fi Kristu Ġesu sabiex jasruna li għalihom ma ċedejniex f'sottomissjoni mqara għal sija waħda. Għaliex ma kienx lesti jċedi imqara l-mument għala sabiex il-verità tal-Vanġelu tibqa' magħhom. Din hija vitali importantissima. Jekk nitilfu l-Vanġelu tlifna kollox. Inuk li tkun taf l-istejjer tal-Bibja, Daniel mixħut fl-Aljuni u Noe bl-arka tiegħu u inuk li tkun taf dan kollu jekk inti m'għandekx il-Vanġelu. Jiġifieri taf kif tista' tikseb il-maħfra tad-dubiet u allura issir verità. Pawl ma kienx lest iċedi sabiex il-verità tal-Vanġelu tibqa' magħkom. Iva vera, ħafna tagħlim bejna u kattoliċi huwa l-istess però ħafna mhuwiex. U dak li huwa importantissimu ċertament mhuwiex. Bħal ma kienx l-istess ta' Pawlu ma ta' Gamaliel, it-tnejn kienu Lut, it-tnejn kienu jgħidu li jemmnu fil-Testament il-Qadim, però ma kienu jaqblu xejn bejniethom. X'inhu d-dmir tagħna f'din quddiem tax-xenarju? Idu ħobbu dawn in-nies eżiż vera. Ejjew l-aħwa nagħmluha priorità tagħna illi jekk mort tant tal-merċa, jekk mort fis-spiżerija, jekk mort fis-skola, is-suq, mort fejn mort ma kattolx qed tidqa' pajjiżna. Ejjew nitgħamlu ħobbuhom, meta nkun kompossjonal magħhom. Huma nies maqbuda f'din is-sistema ta' superstizzjoni, jasar, ignoranza u tagħlim imħallat. U huma il-massa ta' nies kattoliċi huma ignoranti spiritwalment. Ignoranti. M'għandhomx idea x'fiha l-Bibja. Aħna konna bħalhom. So 20 sena jiena kont nisma' xi siltiet qosra fil-matul quddiesa x'kien jiswewli x'għan affattu. Meta bdejt inniżel eru fl-iskrittura hemmhekk illi rċevejt il-barka. Aħna konna bħalhom l-aħwa u dik ma ninsewwix. It-tieni ħaġa jridu nitolbu għal dan nies. Sabiex il-mulej jagħtihom id-dawl għanqalhom biex jintebħu bil-qagħda spiritwali prekarja li jinsabu fiha. Iħobbu jiftaħru ħafna illi aħna għandna il-Pietru u s-suċċessuri tiegħu, għandna s-suċċessjoni apostolika u jiftaħu fuq dil-blata u jafu żewġ passi illi ilhom itambrulhom fuqhom minn tfulithom. Frattant bħalma qal Apostlu Pawlu qal jiena nari għallu, nibki għalihom. Dispeċini għalihom għax huma żelużi għal Alla, però mhux skont it-tarif. Qed jippruvaw jiksbu ġustizzja quddiem Alla bil-mertu tagħhom. U l-istess ħaġa qed jagħmlu l-Kattoliċi llum il-ġurnata. Pawlu qies lil-Lut kontemporanju bħala nies mitlufa. U qal it-talba tiegħi l-Alla hija sabiex ikunu salvati. Rridu nitolbu għal dawn nies. U wkoll nevanġelizzaw. Dawn tliet dmirijiet prinċipali jmorru flimkien. Rridu naqsmu l-bxarat tajba magħhom. Personalment bil-paċenzja tippretendix millum għall-għada dan ħajkonvinċi ruħu meta ilu jerda l-kattoliċeżmu minn twelidu bil-paċenzja.
fiduċja fl-Ispiritu tagħna. U nistednhom jitħabbu għandna. Li jsibu paċi miegħu. U idealment iva jingħaqdu ma' wkoll dal-istejqien li għadna ngawdu il-frott tiegħu sal-lum. Kif għadd il-riforma protestanta kienet bidu ġdid, bidu tajjeb. Ma jfissirx li kull ma' protestanti kien eċċellenti. Ebda moviment fejn jitlu bnedmin ma huwa impeccabli. Tajjeb tista' tipponta subajk l-ewwelin, però prinċipalment l-għafsa tagħhom kienet tajba. Kienet tajba. U għalhekk illum il-ġurnata aħna tallimna ngħidu ekklesja reformata et semper reformanda. Mhux biss riformisti, mhux biss irriformajna ruħna, mhux biss armejna l-antikalja u l-ħmieġ u d-dottrini vvintati mill-bnedmin. Mhux biss rġajna lura għat-tajn tal-Bibja, imma rridu noqogħdu qassa fuq nafusna sabiex fejn naraw li qegħdin deħlin użanzi li m'għandniex warrant bibliku għalihom. M'għandniex nagħmluhom. Dejjem nibqgħu nirriformaw ruħna. Allura Knisja natfa u dejjem jeħtieġ titnaddaf. Dak il-vapur li urejtkom ġdid fjamant lanqas l-Evanġeliċi huma hekk. Far from it. Infatti, bħalma Luteru kiteb id-59 teżi protesta kontra l-Knisja Kattolika l-abbuż tagħha. Aħna bħala Presbiteru tal-Knisja ta' din il-Knisja ktibna 95 teżi, 95 punt ta' kritika għal knejjes evanġeliċi. Ġewa ma taħsbux illi dan huwa delizzju tiegħi li nipponta subajja lejn il-Kattoliċi. Ma nħux pjaċir nagħmilha. U inqas nieħu pjaċir nipponta lil ħuti fi Kristu u anke lilkom nipponta x'inhuma l-iżbalji u twemmin żbaljat illi għadu jeżisti fil-knejjes evanġeliċi kontemporani. Dawn 95 teżi se noħorġuhom għad-dawl wara l-irtir li se nagħmlu. U jalla, il-knejjes evanġeliċi f'pajjiżna jagħtu każ. Għaliex huma mittubin biħsieb bit-talb mhux biex nitgħajru, ma biex nippruvaw nuru isma' aħna wkoll. Hemm bżonn nerġgħu nirriformaw ruħna. Ma wasalniex, ħadd ma wasal. Sakemm għadna b'saqajna fuq id-dinja xi ftit jew wisq. Irridu dejjem nitnatfu. Allura il-mistoqsija oriġinali tagħna, il-riforma kienet teba jew tintifa. Kienet tiċċrita jew tiswija. Kienet ċiżma jew sejjen. Skont mill-liema lenti tħares liha x'fiera. Mill-lenti Kattolika diżastru. Mill-lenti ta' wieħed illi jaf l-iskrittura hija storia differenti. Jekk tikkonsidraw il-perspettiva tal-Bibja, it-tweġiba hija faċilissima. Faċilissima. Basta tkun taf xejn il-Bibja u x'tgħallem il-Knisja Kattolika Rumana. Qegħdin tindunaw kemm għandna biċċa xogħol qawwija, sfida vera, illi l-wirt li aħna rċivejna mingħand dawn l-antenati tagħna fil-fidi nfittxu ngħadduh lin-nies ta' żmienna. Issa hija l-opportunità il-bibien miftuħa għandna l-libertà ejjew nkunu biżla nwettqu d-dmir tagħna.